Dan mhux master plan imma pjan illi ċaħħat lil poplu mid-drittijiet tiegħu. Hekk kien deskritt il-pjan illi ħejja il-Gvern għal Pjazza San George fir-Raba ta' Għawdex. Bil-Bażilika ta' San George toħroġ b'saħħa tikkundanna il-mod kif tfassal dan il-master plan. F'post fuq il-medja soċjali l-Bażilika ta' San George stqarret il-frustrazzjoni tagħha għal fatt illi qed tiġi injorata mill-Gvern b'mod speċjali mill-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Azzopardi. Dan l-imsejjaħ master plan jipproponi illi ambulanza u tiġijiet jgħaddu minn triq dejqa biżwit il-Bażilika, triq illi saħansitra lanqas karozza kbira ma tgħaddi minnha. Bil-konsegwenza illi jekk dan il-pjan jiġi implementat, funerali, tiġijiet u ambulanzi ma jkunux jistgħu jgħaddu lejn il-Bażilika. Dan fil-waqt li l-unika triq attwali illi minna huwa possibbli li jgħaddu dawn il-karozzi se tkun qed issir pedonali u għaldaqstant ma tħalli l-ebda rotta sabiex tieġ, ħers jew anke ambulanza f'każ ta' emerġenza ikollhom aċċess għall Pjazza ta' San George. Fil-post ġie spjegat ukoll kif il-pjan tal-Gvern jinjora l-ammont ta' tinet u umbrell l-estensiv illi hemm fil-pjazza. Brabja u disappunt ġie spjegat ukoll illi lanqas il-master plan attwali mu qed jiġi infurzat u għaldaqstant hemm dubji serji dwar jekk il-pjan li qed jiġi propost u se jkun qed jiġi imħares. Intant jidher ukoll li saru talbiet diversi mill-Bażilika lill-Ministru responsabbli għall-Artijiet Stefan Zrinzo Azzopardi. Iżda minkejja li anke saru talbiet mill-Ministeru għal Għawdex lil dan l-istess Ministru, dawn it-talbiet waqgħu fuq widnejn torox. Huwa fid-dawl ta' dan kollu illi l-Bażilika spjegat li ħasset il-bżonn illi titfa' dawl fuq is-sitwazzjoni bit-talba li l-Gvern tkun ċara. Isimgħuna.